Nsemmilkom għal darbohra mill-Parlament Ewropew fejn ix-xoltana kompla dej f'dawn l-aħħar ġimgħat bis-sessjoni plenarja fi Strasburgu imma anki b'numru ta' konferenzi laqgħat ta' gruppi politiċi u anki laqgħat tal-kumitati differenti. Illum xtaqt nitkellem magħkom fuq is-sitwazzjoni fil-Libja imma anki fuq l-abbuż mit-tfal fuq l-internet. Żewġ issues li kienu fuq net tal-prijoritajiet tiegħi fl-aħħar ġimgħat. Jekk nibda mal-ewwel bil-Libja, hemmhekk għandna sitwazzjoni politika li għadha instabbli sa ġurnata tal-lum u taħdidiet bejn in-naħat differenti mhumiex qegħdin ikunu faċli. Fil-fatt fil-laqgħa plenarja li kellna f'nofs Marzu jien intervjenejt f'diskussjoni fuq is-suġġett mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Federica Mogherini u proponejt li titwaqqaf Task Force Diplomatika Ewropea għal-Libja. Nemmen li din it-task force li għandha tirrapporta lil Mogherini direttament għandha tikkunsidra kwalunkwe soluzzjoni possibbli għal-Libja. Tfassal pjan li indirizza kwalunkwe xenarju biex tkun tista' tilqal dak li jinqala. Din it-task force trid taħdem biex is-sitwazzjoni kurrenti tistabilizza ruħha. U dan apparti li tagħmel dak kollu meħtieġ biex tgħin ħalli jinħoloq gvern ta' unità nazzjonali. Nemmen li soluzzjoni politika l-aħjar soluzzjoni fil-waqt li kwalunkwe azzjoni li tittieħed għandha dejjem tkun sanzjonata mill-ġnus maquda. Meta kont dan id-dibatti fuq programm tal-Euronews, sostnejt li għalija jistgħu verament jagħmlu differenza u huma kruċjali il-pajjiżi Arab li idealment għandhom ikunu huma li jieħdu tmexxija ta' kwalunkwe azzjoni li jista' mbagħad ikollha wkoll l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea. Kemm il-darba sostnejt u nibqa' nsostni li huwa biss jekk intemmu l-instabilità li teżisti fil-Libja li nkunu nistgħu verament nassiguraw stabilità fil-Mediterran u fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Kif inhuma l-affarijiet bħalissa dawn qegħdin iwasslu biex ħafna aktar nies qegħdin jippruvaw jaqsmu l-Mediterran. U jekk il-pajjiżi li ħabtu wiċċhom mal-problema tal-immigrazzjoni ew l-għenin fosthom Malta u anke l-Italja se jibqgħu jiġu njorati, mhux biss il-Mediterran, imma l-Ewropa kollha kemm hi se tbagħti riperkussjonijiet serji. F'dan il-punt għandna bżonn sforz diplomatiku akbar u li jipprova jindirizza s-sitwazzjoni b'ferm aktar enerġija milli sar sissa. Matul il-ġimgħa li għaddiet fil-Parlament Ewropew sar żviluppi ieħor importanti li għalija huwa wieħed pożittiv ħafna. Il-Parlament Ewropew ivvota favur li tittieħed azzjoni konkreta kontra metodi ġodda ta' abbuż mit-tfal fuq l-internet. Bħat tixrid materjal ta' abbuż sesswali fuq it-tfal permezz ta' sistemi bħalmhuma d-Darknet. Id-Darknet huwa infrastruttura illegali fuq l-internet fejn dan il-materjal qed jinfirex u jinbih b'mod sostanzjali. Fi frar fil-fatt jiena kont appellajt lill-Kummissjoni biex taġġorna d-direttiva tagħha tal-2011 dwar dan il-qasam. U huwa ta' sodisfazzjon kbira lija li s-suġġeriment tiegħi jintlaqa u kien inkluż anke f'mozzjoni mresqa mill-gruppi politiċi Ewropej u li ġiet approvata b'vot mill-Parlament Ewropew f'Marzu. Din il-mozzjoni li jiena ħdimt għalija fil-grupp tiegħi tas-Soċjalisti u Demokratiċi titkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' aktar kampanji edukattivi. Il-mozzjoni finali tajt li l-pajjiżi membri u l-Kummissjoni għandhom jagħmlu kampanji biex it-tfal jiġu informati dwar ir-riski u l-konsegwenzi ta' kif jużaw ritratti u videos tagħhom online. Dawn il-kampanji għandhom jgħinu lill-ġenituri u anki lill-edukaturi, jiġifieri mhux lit-tfal biss. U nemmen li dan huwa pass pożittiv ħafna u li jagħti timbru importanti lill-kampanji u xogħol li jsiru wkoll f'pajjiżna bħall-kampanja Stop Hate ta' Bay Radio u anke x-xogħol li tagħmel l-awtorità għall-komunikazzjoni bil-programm Be Smart Online. Minkejja li l-Parlament Ewropew beda jara f'dawn ir-riski żgur li għadna ma wasalniex biex inqajmu biżjejjed kuxjenza fost it-tfal u t-teenagers tagħna dwar kif ċertu l-axkezza jista' jkollha impatt kbir fuq ħajjithom. Dawn kienu l-iżviluppi li xtaqt naqsam magħkom illum. Grazzi tal-interess tagħkom u sakemm jasal iż-żmien għall-aġġornamenti ieħor minn Brussell, nixtieq ilkom is-saħħa.